Corazon medley. Kiftit ħolta bitaħ martwilt hossok tħalġo palazz. Fl-intrata s-sibna d-enza kbira msakra bil-katnazz. Ufuqa gwarniċ maħdum bil-deb u l-iskultura. Ul-mara taġo fiħ tisħajila ħirġa mil-pittura. Fid-dar tan-nanna. Il-bisu fin il-xambu jifum il-bot Bix jizam il-martu la pranzetta Darba martu t'umma suda f'nofs talej U għajnu suda kizna massib xej Imbat l-istoria jennesu Jennis ħasbet li kin min U t'iċ kem il-fint ta' blajt Fuu U t'iċ kem tala parċi bri Bix jinhafru l-u idnu bi U proset emmek duet interessanti immens. Nixxena għalikom proset Martina li ovvjament kienet il-finalista u koll ta' sezzjoni B'u għat il-program tana. U ovvjament, mandom san tal-ibda introduzzjoni Corazon. Bravi, s-għajn kun il-rida. Dik da' xej B'u s-għatru. Idak għan imbissi s-għu għat il-program, s-għu għum tal-axħar. Allora, mux għat naqla bizzet ta' s-soltu, ta' fgħi, ma' tkun tridom ta' kizzawġ B'u s-sit. Mux hekk, mux hekk, mux hekk, s-għu kol jgħidu li jgħaddu l-kommenti me għara. Insomma, duetti juħon interessanti ħafna. Dawn ma' kolla hitz, kol, nistaw najdu għad il-songs, u ma' kolla hitz, u naf li Martina ħadet gost u tħosson orata palissa illi ħadmet miħak u ġvera. Martina, l-esperienza tijak, what, challenge inti di mux tawel darba u koll maħna? It-tini darba, esperienza sabiħafna, jimmin dejjem ħabbejt inkanta ma' live band,
U barra minna kelli l-esperienza li kalta ma' Corazon. Kuma' kor. Il-lum għana mitlana għal... Insomma, l-lum għana l-kor taftim ta' u kol. Taftim. Taftim. Imma l-lum għax nikgusto minna nkuna unek għet insegu bil-reqa. U xin jitlu t-fale kolla jkollom attitudni differenti għabel ma' jibdew s-song taf, beċ dament. Imma Martini għa wahda minn dawk il-kantanti li tkunek vera fukatek u tħaresek dirett ġol kamera u xvera. Martina. U tkun għattasa fuq dak li tkun ġej, ovvijament. Minna unek ixtaq najdek proset ħafna u grazza ħafna, grazza ħafna li l-ekkor tal-għajt l-istadina u koll ta' Martina. Grazza ħafna, ovvijament taħna minna unek san komplu il-program ta' aktar tajt sa' konna aktar duetti għat fadal ħafna aktar kantanti stabiliti mal-finalisti ta'na u għat il-program ta'na.